Għazza ħafna, Mr. Chairman, permettili li għanki din s ftit minuti sa nitkellem dwar l-estimi tal baġit u b-mod partikolari l-operat tal-Public Broadcasting Services, il-xandar tal-istat, xandar tal-istat illi li f demokratika pal mijatana suppost għandu l-obligu illi jissodisfa id-dritt ta' ċittadin għal-informazzjoni korretta, imparziali u għanki oġġettiva. Sfortunatament, Mr. Chairman, stajdek ma l-ewel illi innu qasijiet li l-attenzjoni għal-jom. Sena ilu, mux talli ma ġewx jista tal ġew ripetuti u perpetuati. Il-PBS l-lum il ruħu farma ta' propaganda illi l li tikkorrompi il-verita. Billi xandar da' kollu li jitħu l-kexxun fin narrativa n-fasla mil laborista, billi timpiega l dawk tal-alba u fl-istess waqt, billi tkeċċi u t dak li jitbijat minn din il-narratifa. U biex tifemx femġ għet jġri fil-PBS, trid basikament għamen tlet istaqsi domandi. Min għet jiddeċjedi xieġi il-rapportat? Min għet jirrapporta l-ahbar? Wallora, min għet jieġi mbjagat biex jirrapporta u jiddiskuti dik l-ahbar? Li ma ħbar għet jieġi il-rapportata? U kif qed tiġi il-rapportata din l-aħbar? U allura Mr. Chairman, ippermettili illi in inwieġeb f'dan il-qosor ta' ħin dawn id-domandi waħda waħda. Min qed jiddeċiedi x jiġi rapportat fil-PBS? Sfortunatament, ma l-aħħar tliet snin, il-kap tal-aħbarijiet rema il baħar reputazzjoni li kien bena b'mod metikolus fis-snin twal illi huwa ħadem fil-ġurnalismu. Ħafna domi isostnu il l-kap tal-aħbarijiet ma jagħmel xejn mingħajr direzzjoni ċara min, min Kastilja. Dan is-suspett, jew dak li kien suspett, ġie konfermat meta il-ġurnal ta' kuljum min nazzjon kien ippubblika korrispondenza elettronika, e-mail bejn il-kap tal-aħbarijiet tal-BBS u Kastilja illi fija kienu qed jiddettawlu ankli it titlu ta' ħbar sensittifa wara li dan għamel zjara maħħu fl-Azerbajġan. Zjara li l-pajizda swietu miljoni għbar tal-ir fdil ta' xiri ta' zejt min dan il-pajiz. Nishtiħin kunna f-sijajt il-Prim Ministru Duwardan, jekk inxjaf dan il-kas, jekk seħx nu daru, jekk dan u iċaċċet tabli U finalment jekk jistax l-Ministru li dan huwa kas iżolat. Jew jekk hemm x'aktar emails forsi li jagħtu struzzjonijiet dwar aħbarijiet oħra dwar li m'għandhom jxandru u dwar li ma m'għandhomx Min qed jiddeċiedi fil-PBS? Renu Buġejja jew Renu Buġejja fuq id-diktat ta' Kastilja? It-tieni domanda min għet jirrapporta l-ahbar u min għet jieġi impjagat biex jirrapporta din l-ahbar. Is-sena għaddit diġa tajt, eżempju, ta' ġurnalist li kien jaħdem mal media laborista, li kien l-ewel id-daxħal jaħdem mal pbs minn għajr ebda sejħa publika pala konsulent tal-kap eżekuttiv ta' dakinar, għax mistaġbin kem kien jifem fil media Un bat ftit spiċċa il-kap tan news portal tal-pbs, it-tvm.com.mt news website, li dispeċin n li tanti tal-level medjokri, li aktar tiġbaħ xie tabloid newspaper pal-mija s-san mill-li dik li xer il-għat kun tiġbaħ ta' xandar nazjonali. Ima dan mux kas izolat u għaw fejn u għal-inkwiet ta' din is sena Issa il-pedigri politiku sar kriterju indispensabli fl-azla ta' min rapport tal ahbar għalix l-impieg ta' dan l-ex ġurnalist tal midja Laburista li sar sa il-kap ta' din il-News Portal, jidar li issa u għabbis wieħed minn 25 impjieg ġdid ta' personi tal-alba illi qabel kienu viċin, jew saħan sitra jimbilitaw fil-Partit Laburista jew fil midja Laburista jew fxjaqdiet viċin tijaw. Fħim minnom tant kienet oċxena din il-linja ta' ingaċ, illi saħan tra ċermen tal-medja laburista, Jason Mikallef, u kol li għandu jilmenta li għet joħdulu wis nis mil-wan għal-PBS. Mux ta' illi l ħafna saħru jirreferu għal-PBS bħala supertu, għaddijo ma' l-tatan għal-koll, għaddijo meritokrazija, Min ma kienx impiegat tal-Partit Laburista, jew forsi ta' xi ministru, min tiegħu jew ma kienx volontier, jew ma kienx kanvaser, Jew mi in-naput jew in-naputija ta' xi fil e, li fil-bord tal-PBS e li jkoll maħtur minn gvern Laburista. Ftit jodlu li kollu digri mill-università fuq il-komunikazzjoni li jiena mbagħad tiġi ma tiswix aktar minn karta tal-inċova. Issa dan kollu huwa inkwetanti wkoll għal xissa tant ġew impjegati nies mal-PBS illi qed jgħiduli illi probabbilment in-numru ta' impjegati kważi et l il-numru ta' impiegati il li kienem qabel mażar il-ristrutturar. Jista' il-ministru jikkonferma konferma jek dan ux minnu, jista' jajdilna il-ministru jek kif eti daħħal dawn l-impiegati kolla meta' għandu pagamenti blura ta' aktar min sena l-diversi kontributuri u djar tal-produzzjoni. Mela għal minn manni xinħal suħta xolu u l-ministra unħal suħta xoħlu, unkomplu nimpjagaw, jistajdinna l-ministru kif dan et jimpatta il għada finanzijarja tal-PBS. Is-situazzjoni tal-ingagġar ta' impiegati bla razan fil-PBS tantija out of control illi inħol problema kbira anki ta' spazju jemġew. Lan asjafu fej se jipoġuħom li dawn l-ħaddi, ma tant kemet jimpiegaw, stor sar uffiċju, gabuba li kienet stor tal-merchandise saret u koll uffiċju, il-make-up rum bin nofs, biex ta' parsi għamlu uffiċju iħor, ma jaffux fejsej se daw dawk l-ħaddi ma kolla illi għet jimpiegaw. Imma arminek, arminek dawn l-impiegi, Et iġibu l-impiegati antiki tal-PBS, issa nazjonalisti u laburisti sewa, illi et iħossu illi daw l-impiegati l-ġodda, biex niddistingu mill laboristi laburisti l-oħra tal-tana l-kol, et jina taw preferenza fuqo, preferenza f-pagi, preferenza f-promozjonijiet, u għanki f-overtajn. Xiuħut minnom saħan sitra, kello manki jiftħu kawza biex jihdu dak li huwa bid-dritt u tant kellom raġun illi l-PBS bax bax bil-ġiri it fittesh out of court settlement. Situazzjoni li emġaw etħalli tensjoni kbira. Jiena ma nafxie kellu uġli, l-ek ministru. Imma li li eti u memx nazjonalisti u laburisti. Din situazzjoni eti d-dajja għom. Kant eti d-dajja tant toħlo tensjoni. Illi l ma nafx għallu fil-kuruturi, kienem ġlida bej l-impiegati, rennu bġej jespiċa referi ferraqom. Jġildu għemġo, ekspiċa l-PBS. U ti pretendi, jek kem gorbu xkulħat fuq xulxin, u minn ġonof tal makeup u minn fġof skabuba tal-merchandise, u xa minn juhlu overtime minn ma jahdux, u minn wasal l promozjoni u minn l-uemmu jibqa art mux bil-fors toħloq din. Il-tensjoni jena l-ħaddima tal-PBS, najdilom, tibżawx, taqtawx għalbkom. Il-kaf tal-oppozizjoni diġa dikjara ċar. Il-dim il-gvern se jkun ħak u ġustizja ma kull-min ikkun soffrija. Ahna sen kunu it-tarkatakom. Kif sen kunu koll it tarka tal ħaddim għal-autorita ta' xandir? Il-li naf il-li issa għaddejjien min pressjoni kbira u għom intimidati. Anki l dawn l-ħaddim għal La tibżawx. Ahna warajkom. Ahna għetinsegu. Ahna nafux il-kaptaħna għal ċarotont, aħna sen kunu it tarka ta'kom u kol. Imma marixna t-impressioni il-kamra tal aħbarijiet ija l-uniku strument ta' manipolazzjoni antidemokratiku u li t-korrompi l-verita fil-PBS. din l-korruzzjoni tal-verita ma ta' afxem. ħarsu li l-iskjeda l-ġdida il għadna kemm il l bħala pbs U naraw, U ma stawx, ma notawx Kif tħalla barra time stock? Kif tħalla barra l-program madwarna, program kulturali? Kif ma ġiċa tal-dar boħra program il-Malta Independent? Bnies prezentaturi l-dġa kienu fuq PBS bħal Pier Portelli bħal l U kif smajna għabel ma ġitim ħabra din l-iskeda illi kiziet ħacċat xarabank. Għaliex jiext dawn il-programmi? Fuq li ma kriterju t-ħacċtu? Għandu simili ta' oħrajn illi nżammu. Għalli ix mela tqaċtu. Issa nafu li salvu malli jekni prezenta program ta' kultura, nafu li da' kien ujħed minn dawk il-famużi switchers l-li kif id-dikjaru stess l-elezzjoni għal-għaddit vota lejber. Ma ma tħassu dizappuntat. Għassu dizappuntat illi vota għal-gvern mela differenti li ju għal-kol illi nqabat fxibka ta' korruzzjoni. Nafu kol li l-ġurnalisti ta' Times investigaw blik reqqa b'tan tajjeb l-iskandlu ta' gaffarena nafu li l-independent investigant tan tajjeb l skandlu tal-Panama u skandli uħrajn. Allora, għalek għacħtu dawn il-ġurnalisti. Għalek mux għetjina taw ċans. Għalek għet maċina mil-PBS. Mux tabxie għaj l-rajt li waqqajtu l-pajizna fil-level tal Republika tal-banana. Da mux għaffariet li jisiru f-pajiz modern. it ed domanda li maħbar għed tiġi rapportata. U kif għed tiġi rapportata? Sena l addiet kellimna fuq kast, kellimna għadu kem tkellim għabli l-kollega Jason għazzoppardi. Battulu ġurnalist battulu l-kameramen, tkellim għamil diskors sabiħ, għafna kif jgħamilu, għasal sal-kamra tal-ħabarit u ċensura, għu maġabux. Baqa fi skid, baqa fil baħ il-diskors ta' Jason għazzoppardi. Imma jissa li t Jason l-ġejsen li t-ċensura l-sajmin buzutil, imma t mux l-membri tal-oppozizjoni bis, Issa t-ċensuraw li l-kull min ma jidoqx id-diska u l-armonija li jrit jiproġetta la laburista. Iċensurajtum il-PBS anki li l-ex prim-ministru, li l-ex meċċiej laburista, li l sant. Aċdan għal li kikun abbatu bil-kas tal-Panama kien jirriżenja. U xtetur xraġuna tatuna illa li xqala fuq il-Facebook. Għaliex għala fuq il-Facebook. l polisi tal-PBS tal-Lajbirek, illi il-Facebook ma jirrapportax. Ma nafx minn fej, kolħat jirrapportax dajn. Anki l-papa jitfa fuq il-Facebook. U anki u Clinton, kolħat jitfa fuq il-Facebook u fuq Twitter. Imma l-PBS ta' Malta serju, dakka l-Facebook le. Il-vili li l-għada jirrapportaw li l-ignejx farruġa fuq xaħġa ħafn iktar frivola mil-korruzzjoni f'dan il-pajis. l għala u fuq Facebook. Il-kas ministru kien rapportat kullum barra fuq PBS. Għallajtu ma barra mar-rapportajtu wiex. il famus kas tan niġi għalik u nifqak. Stroke għawnek mux maqjel. Iwa kullħat kienet t fuq dan il-kas. Kullħat barra l-PBS. U il manara ta' ċensura ma ta' ffirra l-ħat. Misse pliste xort il larċis u xikluna. Issa mux bissandu liġijiet pseudo liberali illi jippermettu l-vilifikazzjoni ta' dak li issa issa għanna xandir tal-istat pseudo demokratiku illi jċensuraħ. Illi jċensuraħ ta' falfej fej għax fuq stupru tal-ambient, ta' fej għax tkellem kontra l-korruzzjoni. Imma ġeb tal-ġubijiet, għagħeb tal-ġubijiet, l-isqof ta' mal ta' ċensurat, un bat il-PBS ġib storja fuq l-isqof ta' Canterbury, ta' ministru, għax skopra minn kien il-vera missieru. siru ħna xie interesana minnu missier l-isqof ta' Kenterbri. Imma, imma dik fija news value għal ingħali għal-kab ta' tvm.com.mt dan l-espert li jintom qabbattu dik fija news value mela xie ċekluna fuq il-korruzzjoni. l it-għajja illi fl-istess waqt illi l-PBS jitċensura dawn il-personu dawn il-fatti kolla. La jiddej jistidell il-Ministru tal-Energija pala mistidell uniku għal programm dis waqt l eqqel tal-iskandlu Panama li l-istess Ministru kien imdaħħal daħħal fih. La jidde jiddiskuti l iskema ta' ċedoli tal-PN fil-program TVM minn flok jiddiskuti l-istess skandlu Panama fl eqqel tijaw. La jidde illi l l-impressioni jgħiddiskuti l ministri tal-gvern, li u mawet u proġett li fil-fatti kunu għet u ministri nazjonalisti, il-proġett tal-arar, il-ċittadella fawda, xittna raġorġ pulġiru, l-isptar, tal-annimali li rajna l-bira, simpliċi akkademia, ta' zwiem il-kina u bon tempo, Ma' ftaħta jieftit, qabel reġa mar jieftaha. Niftaħ jiena ċentru ta' zaza, jirġa jimur jieftu xarwara. Xar, għabel niftu jien xarwara jieftu. Safjeri ta' jidabħċiċ ekspensi, forsi għaru l-oħra marit fil-nofs, imma imma l-korrettezza, etti korrompi verità anki fil-merijiet, kapaċin għajdu l en ġurnalisti hemm ġew li mhumiex tara l-koll u kapaċi faklu l-Ministru jgħidu ministru, dik kifer ġajf taħt. Nifet ħadd saġġi matiru, inti tafx inti tagħmel jew le. Umbagħad bat l-aħħar wahda riċenti hu. Tifi hemm ma jiddeja xej ixandar reklami spots propagandistiċi fuq il-monument tal-korruzzjoni. X'ma morru x'għand l autorita tax-xandir? U żgur li morru l autorita tax-xandir. X'ma l tax-xandir bil-fors. Ministru għam ħafna xie bufuq il-PBS u ma nistaw nipqaw nżommu laffariet mistura biskuza li pbs huwa entita kummerċjali vera li il-plimpiegi erġajtu tlajtu kważi daqs il-ristrur għadek ma t-tilna dwar l spisa vera tal-Eurovision għadek ma t dwar għajdi li forsi jina dwar eżerċiċu s li jam il-PBS li qed jikkalkulaw issa l-approval rating tal mistednin fuq il-programmi. Fuq il-programmi. Xinu l skop Ministru Wardan? Għaliex qed jinżamm mistur? Jina senala għawn, hemm ħafna xi imma għija niftakru. Illi dan suppostu għax għandar tal-verità. U kif kien jgħid kis is-sejn When the truth dies, very bad things happen. Grazzi. Grazie. Grazie.